Insellilkom illum għandna intervista speċjali. Għandna intervista mal-insejħla jiena il-persuna tas-sena, il-persuna li għal dawn l-aħħar xhur kienet tidħol fid-djarna u għadha tidħol fid-djarna. Il-professur Charmaine Gauci, profs, insellimlek nilqaf magħna din l-intervista matul dawn l-aħħar ġimgħat rajnik fl-intervisti. Ma llum nixtieq nagħmel din l-intervista miegħek biex insiru nafuk aħjar min il-professur Charmaine Gauci u insiru nafu affarijiet oħra apparti mill-coronavirus, suġġett li ilek titkellem fuq dawn l-aħħar xhur. L-ewwel nett, qed minn meta kont żgħira xtaqt li ssir tabiba? Iva, jien minn dejjem bħala karattru tiegħi kienet li nħobb ngħin lil ħaddieħor, naħseb propju ritta mill-mama tiegħi. U sa minn meta kont żgħira kont dejjem inkun affaxxinata bix-xjenza u anke kif jaħdem il-ġisem tal-bniedem u allura minn hemmhekk imbagħad bdejt inħoss dik il-ħeġġa li għandi propju mmur lejn l-aspett mediku. U kif tiddeskrivi ġifieri lilek innifsek kont kwieta jew forsi kont xi ftit imqarqxta? Jien nimmaġinak li kont kwieta ħafna, ma nafx. Mela, meta kont żgħira kont inkun kwieta, imma fejn xi ħaġa ma naqbilx magħha, kont mill-ewwel nibda nargumenta biex nara isma' biex nispjega ruħi iktar u anke il-ħaddieħor biex jekk hemm xi ħaġa ma fehmnijiex, importanti li nipprova nifhimha. Ħaġa żgur li qatt ma kont stajt inniżżel li ċertu mumenti meta kont żgħira kienu jiġeluna nitalmu xi paragrafu bl-amment. Dik għalija nsiba diffiċli ħafna biex moħħi jiftakar xi ħaġa nifhimha sew u ninterpreta sew. U bqajt il-ġurnata tal-lum li jiena rrid biex niftakar xi ħaġa rrid nifhimha. Allura dik hemmhekk ċertu meta kont żgħira ġieli kont naqla xi kopi għaliex ma nkunx ftakart xi paragrafu eżatti kif suppost. Profs, dit-tweġiba twassalni wkoll għal din għall-mistoqsija li jmiss, jiġifieri inti qed tgħid li l-memorja forsi ma kontx teċċella imma bla dubju li l-korsijiet u anke l-ammont ta' ittri wara ismek li għamiltu l-snin u juri wkoll li m'għandekx kwiet dejjem trid titgħallem fl-istess ħin. Jiena bħala l-memorja tiftakar ħafna, imma nkun rid nifhimha sitwazzjoni hija mhix xi ħaġa li inti titgħallimha bħal pappagall, dik xi ħaġa li anke jiena bħala wkoll lecturer l-università wkoll li l-istudenti nurihom kif li inti tista' tiftakar. Tiftakar billi inti tifhem is-sitwazzjoni u tista' tirraġuna ġa moħħok. La darba mbagħad tirraġuna u ssib spjegazzjoni għal xi ħaġa, dik imbagħad hemmhekk ħatibqa' tiftakar għal għomrok kollu. U fejn ħdimt bħala tabiba, ġifieri fi żmien minn meta gradwajt il-qudiem? Jiena dak iż-żmien bħala sptar kien għadu St. Luke's li ħdimt ħafna snin f'St. Luke's, diversi speċjalitajiet. Forsi waħda mill-iktar areas li kienet oġbitni hija meta kont naħdem l-emerġenza. Li hemmhekk inti quddiemek ħajidħollok pazjent, jista' jkollok pazjent li jkun f'sitwazzjoni li tista' tkun gravi, allura quddiemek inti jkollok deċiżjoni x'tieħu. Li inti tagħmel assessment tal-pazjent, tagħmel investigazzjonijiet li għandek bżonn fuq il-pazjent u minn hemmhekk ħadd d-deċiżjoni. Ħanieħdu d-deċiżjoni jew ħanoħdu issa jew inkella ħanistennew dak il-pazjent kif ħajmur. U dak it-training li kelli propju hemmhekk qed nużah matul anke xogħol tiegħi bħalissa. Li kwalinkwa sitwazzjoni li nkun affaċċjata biha, hemmhekk jien nagħmel risk assessment, niġbor l-informazzjoni kollha li għandi, naqqat it-tim li għandi miegħi li ħajkunu qegħdin jgħinuni biex aħna nkun nistgħu propju naraw x'inhi s-sitwazzjoni u minn hemm tittieħed id-deċiżjoni. Semmejt li, pereżempju, fost l-esperjenzi l-emerġenza, pereżempju, tirrakkontali forsi esperjenza kifra jew li baqgħet ittimbrata f'moħħok minn dik l-esperjenza? Iva jkollok ċertu esperjenzi fejn inti jkollok persuni li jkunu daħlu f'qagħda kritika li inti tagħmel li tista' flimkien mat-tim kollu li jkun qiegħed hemmhekk biex inti tara kif tista' salva l-ħajja ta' dik il-persuna. Tkun kifra meta inti tara li ma rnexxielek xi salva l-ħajja tal-persuna u anke tara dak il-qraba li jkunu qegħdin hemmhekk u jkunu tilfu lil dik il-persuna. Però mbagħad tkun bilanċjata wkoll ma' persuni oħrajn, pazjenti oħrajn li tara quddiemek li literalment bit-trattament li tihom, speċjalment hemmhekk f'sitwazzjoni ta' emerġenza li inti propri tibda tarhom ġejjin għall-aħjar quddiem għajnejk u dik hija dik is-sodisfazzjon kbir. Fl-esperjenza tiegħek żgur kellek forsi każijiet fejn ikollok persuna pazjent li trid tgħidlu isma' fadallek ftit ħajja jew tgħid il-qraba tiegħu isma'
ma tantx fadallu. Kemm kienet tkun diffiċli di għalik? Iva, tkun diffiċli li inti tħabbar aħbar li ħażina, però tifhem ukoll li ċerti persuni diġà jkunu bdew jippreparaw ruhom. Jkunu preparaw ruhom li anke llum il-ġurnata bil-mezzi ta' informazzjoni li għandna, ħafna nies jibdew jissuspettaw li hemm xi ħaġa li mhijiex is-sod fihom. Allura l-iktar ħaġa importanti meta tkun qed tħabbar dawn l-aħbarijiet huwa li inti il-persuna ma taqtalux qalbu imma ittieħ l-informazzjoni korretta għaliex kulħadd irid jippjana s-sitwazzjoni tiegħu u dejjem inti turih li inti tkun qiegħed mixi miegħu pass pass. Inti f'din il-kariga issa ilek, forsi ħafna nies saru b'din bil-professur Charmaine Gauci aktar matul din il-pandemija. Imma, naturalment fil-kariga ilek, qatt bsart li ħatwaslek sawn din il-kariga li tkun prattikament household name u l-persuna li bħalissa il-fuq kulħadd popolari minn kollox. Jien bażikament fis-saħħa pubblika ili sta snin sħaħ li wara l-estate dak li għamel bħala specialization jien kont qiegħda propri diġà naħdem ukoll f'unit tal-mart infettiv bħala saħħa pubblika mbagħad kelli 9 snin direttur tal-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u Prevenzjoni tal-Mart li hemmhekk diġà kont qiegħda noqrob ħafna mal-pubbliku anke permezzi tal-medja u issa bħala Superintendent tas-Saħħa Pubblika wkoll bqajt għaddejja b'dak ix-xogħol anke li kien jinvolvi parti minnu fil-medja. Però il-COVID kien hemm bżonnijiet li huma rrid nkun ħafna iktar qrib tal-pubbliku bħala rappreżentant ta' dan it-tim kbir li kien qiegħed jaħdem fuq il-COVID. Ħassejna li f'sitwazzjoni li qatt Malta dan l-aħħar snin ma kienet fiha bħalma qiegħda propju id-dinja kollha, ma kien hemm bżonn li aħna nkunu qrib u nkunu qegħdin ngħaddu l-informazzjoni lill-pubbliku. Il-punt bażiku tagħna huwa li aħna nkunu trasparenti. Allura dawk il-media bulletins ta' kuljum kienu importanti biex aħna l-persuni nkunu qed ninformaw eżatt qiegħed jiġri. Imma anke intuhom dak is-sens ta' li inti aħna kif aħna għaddejjin u li aħna qegħdin nieħdu ħsieb is-sitwazzjoni. Tippreferi issa li int popolari jew qabel meta kont inqas forsi popolari? Ma tantx tagħmel differenza għaliex jien naf li jiena qiegħda hekk biex ngħin lill-pubbliku. Dak huwa xogħli u tiddedika ħajtek għal dan ix-xogħol. U allura jekk inti ħajkollok mixja fit-triq u jaqfuk nies għax jafuk, huma jħossu li inti isek parti minnhom jafuk sew, isek literalment oħthom ħafna nies. U dik is-sodifikazzjoni li inti hemmhekk rġajt ħadd dik l-opportunità biex jekk dawn in-nies għandhom bżonn xi ħaġa, għandhom xi mistoqsija, tkun tista' wkoll tkun tgħinhom ukoll. Imma l-ħajja privata ma tħoss forsi li naqsitlek xi ftit f'da żmien? Iva, inti kull fejn tmur meta tkun f'da ċirkostanzi n-nies ħajarfu, però il-Maltin huma vera nies vera ħelwin għaliex tara kulħadd li sellimlek, min iwaqfek, dawn huma kollha nies li jridu l-ġid. U għalija la darba tkun qed tagħmel il-ġid, għalija l-aqwa li aħna nibqgħu mixjin fis-sitwazzjoni nibqgħu stabbli. Da fid-dinja ma tistax toġob il-kulħadd u forsi meta kien hemm ġieli kritikawk u rajt forsi l-kummenti, kont fittex l-ewwel net kont tara kummenti u meta kont tara jew tisma' forsi il xi ħadd jikkritikak, kont weġġa'? Mela, meta inti kollok xi kritika fuq ix-xogħol, tajjeb, jien noħodha l-aspett pożittiv ħalli nkun nista' nitgħallem minnu. Jiena nħoss li kulħadd għandu id-dritt li hu jgħid tiegħu. L-importanti li ma jweġġawx personalment li hemmhekk ma kellix dak is-sitwazzjoni għaliex in-nies kienu qed jikkritikaw forsi huma ħassew li ċertu affarijiet setgħu jsiru mod ieħor. U dik aħna smajnija għaliex aħna mhux qed ngħidu li għamilna kollox tajjeb imma hemm ċertu affarijiet li nistgħu nitgħallmu anke mill-vuċi tan-nies. Semmejna ħajja privata, hemm xi ħaġa li qabel il-COVID stajt tagħmilha u llum ma tistax u li tixtieq tista' terġa' tagħmilha. Mela, qabel il-COVID kelli naqra iktar free time li tkun tista' propju pereżempju tqatta' iktar ħin mal-familja u anke pereżempju jiena il-relaxation tiegħi hija li mmur xi passiġġata x'imkien fil-kampanja mal-familja għall-kwiet infittex.
Bħalissa għandi ħafna xogħol anka t-tim kollu, wala s'issa għadni ma rnexxajtx irriturnajt lura għal dik il-mixja tar-rutina li propri kont nagħmel qabel. Tad-dar il-persuni il-qraba tiegħek, ir-raġel, it-tfal, kif ħaduha? Iva, Kienu jinkwetaw? Iva, huma ħassew ir-responsabilità miegħi wkoll għaliex ovvja li kienu qegħdin isegwu propju x'ikun qed jiġri, però tant ilhom miegħi dawn is-snin kollha li jafu li anke jiena fir-roli differenti li kelli ħafna drabi kelli nieħu ċertu deċiżjonijiet, allura jisom għalihom draw li dawn id-deċiżjonijiet inkun qed noħodhom anke mhux li inti taħodhom deċiżjoni li tkun ta' malajr, imma jafu li dejjem nibbaża id-deċiżjoni wara li nkun qarbilt l-informazzjoni kollha u tkun għamilt assessment ta' x'inhi l-aħjar deċiżjoni f'dak il-mument. Jekk ikollokx informazzjoni segreta, kont tersaq f'kamra oħra pereżempju biex tirrispondi jew titkellem biex ma jisimgħux? Mela, aħna id-dar jiena bħala tabiba dejjem ikolli telefonati li inti qed titkellem anke ma' pazjenti jew inkella nkunu qed naħdmu xi każijiet anka allura jismaw fuq il-telefon. Però dawn draw li huma wkoll marbutin bis-sigriet li marbuta jiena bħala professjonista. Li jekk huma semgħu xi ħaġa mid-dar, ovvja li dan ħajkun is-sigriet tal-familja. Però ċertu informazzjoni ġieli pereżempju jisaqsuni kemm għandna każijiet illum, ngħidulhom mhux affarijiet. Kienu jippruvaw mela? Iva, kursità telef il kulħadd. Semmejta diġà inti li inti kont tippromovi ħafna neħdu ħsieb saħħitna u semmi l-passiġġati fil-fatt mhu l-passiġġati, ma mbagħad hemm affarijiet oħra li forsi kulħadd jiżgarra speċjalment f'da żmien tal-COVID, eżempju li ħelu. Il-ħelu tħobbu u l-junk food pereżempju tieklu inti? Le, mela l-junk food żgur li le. Jiena persuna li bħala ikel nipprova nikol kemm jista' jkun healthy, nimxu ma' regoli, però mbagħad xi naqra żejra ħelu iva. Imma l-importanti jiena nemmen li ikollok bilanċ fl-ikel tiegħek. U li jekk inti tieħu xi ħaġa żejra mhux se tagħmel ħsara. L-importanti li ma jkunx hemm esaġerazzjonijiet. Kif intqajt mar-raġel tiegħek? Ilu numru ta' snin bar, propju kont ħanibda l-università. Konna iltqajna propju f'disco, propju kien Valentine Day. Kien inna ħafna ma morru disco bħala ħbieb, imma konna ddeċidejna li Valentine Day kien hemm disco organizzat u propju mort dan id-disco intertajt iltqajt ma' raġel qatt ma kont nafu qabel. U minn hemmhekk mill-ewwel bdejna noħorġu flimkien allura mbagħad hemmhekk propju tlaqt lil sħabi u bdiet imbagħad ħajja ġdida. U illum il-ġurnata jiddejjaq li int popolari u le? Laq xejn, literalment u jissapportjani kompletament, jissapportjani mhux biss bħala dak is-support mentalment, imma anke l-iktar bħalissa f'dawn ix-xhur li konna għaddejjin li kont nidħol tard ħafna d-dar, kont literalment insib kollox lest, isajjar tajjeb ħafna wkoll u anke t-tifel isajru tajjeb ħafna, allura nħossni blessed li mdawra b'familja li tissapportjani. Tajjeb u healthy. Iva. Fuq il-mużika, dilettanta tagħha wkoll ikolli ngħidlek isma' kanzunetta għal qalbek ħafna, qalb il-Prof Gawċi x'inhi? Jien nħobb il-mużika tal-80s, tajjeb, però mhux tajba biex inkanta. Assolutament. Il-kliem nkun nafu kollu ma noqgħod kwiet. Waħda mill-iktar diski li toġobni ħafna il-kantanta Whitney Houston. U waħda mill-iktar songs tagħha The Greatest Love of All. U nemmen anke fil-kliem tagħha għaliex tista' tgħidlek The Greatest Love of All hija li tħobb lilek innifsek. Mhijiex selfishness, ħafna nies jaħsbu li dik tisser selfishness. Mhijiex. L-ewwel ħaġa li trid tagħmel hija li tħobb lilek innifsek l-ewwel nett biex tieħu ħsieb tiegħek innifsek. Dik hija importanti ħafna. Imma la darba inti titgħallem tħobb lilek innifsek u trid ilġik lilek innifsek, dak titrasferih lil ħadd ieħor. Allura barra li Whitney Houston hija waħda mill-iktar kantanti li joġbuni, din id-diska partikolarment vera toġobni. Tibża minn xi ħaġa int? Mill-wurdin. Right. Mela żmierhom issa. Ija, jekk nara wurdina, nitlaq niġri.
U gidba l-bżonn, dnub. Jien ma nemmenx li qatt għandek tikdeb. Naħseb iżjed hemm ċirkustanzi fejn int ma tkunx tista' tagħti l-informazzjoni kollha. Għaliex ġieli jkun hemm sitwazzjonijiet li anke pereżempju waqt il-media briefs, il-ġurnalisti kienu jsaqsuni ċertu mistoqsijiet ma stajtx inkun niweġibhom. Avalja ġa moħħi ħajkolli tweġiba għalihom, però jista' jkun li jkun għadu mhux iż-żmien biex inti tgħaddi dik l-informazzjoni. Jiena nemmen li l-informazzjoni għandha tingħada meta tkun propju f'waqta. Għaliex inkella jekk tkun ħarġet prematura ħafna, hemmhekk tista' tagħmel ħafna iktar deni. Allura mhux tikdeb, imma inti tgħid dik l-informazzjoni li propju tkun tista' tgħaddi waqt dak il-ħin. Kieku kellek tmur tieħu kafè li issa jalla jkollok naqra ħin għall-kafè jew passiġġjata ma' personalità Maltija, min tkun? Jiena nixtieq niltaqgħu waqt naħseb qatt ma ltqajna personalment ma' Father Hilary Ferro. Vera namirah, persuna enerġetiku, ħafna, u koll inqabbel ħafna l-karattru tiegħi ma' tiegħu wkoll għaliex dan barra li huwa qassis jiġri għandu prinċipji li huma sodi ħafna. Sa mill-bidu ra kif hu imur il-barra minn dak il-xogħol propju tiegħu. Naraw kif bena l-Millennium Chapel. Ix-xogħol qed jagħmel bħalissa anke biex jgħin dawk in-nies li propju ġew milquta bil-COVID ċirkostanzi differenti. Narah qed jaħdem ħafna ma' żgħażagħ li għandhom bżonn l-attenzjoni u anke ma' dawk in-nies li propju huma ta' livell inqas m'għandhomx daqshekk dħul li propju huma forsi bħalissa qegħdin bla xogħol. Ġifieri jekk insibu ħin u anke hu jsib ħin. Nippruvaw. Ħaġer ħafna li mmorru nieħdu kafè flimkien jew passiġġjata. Nippruvaw. U personalità internazzjonali min kieku? Jekk inħarsu lejn il-kantanti kont nażel Whitney Houston, imma sfortunatament m'għadix magħna. Però kantant oħra li toġobni hija Lady Gaga. Lady Gaga avolja kienet mwielda familja li affluenti u kellha l-opportunitajiet kollha biex tmur skola tajba. Kienet intelligentissima, però irat kif hi propju toħroġ dak it-talenti li kellha anka sfond li pereżempju waqt li kienet l-iskola kien hemm ħafna fajliet oħra li ma tantx kienu qed jagħmluha ġid għaliex propju kienu qegħdin jaraw li din kienet xi ħaġa differenti minnhom. Allora jiena nemmen ħafna f'dawk in-nies li huma avolja jkunu qalgħu fuq wiċċhom, propju jekk għandhom ħolma jibqgħu għaddejjin biha biex propju dik il-ħolma jkun jistgħu jwettquha. U xi ħaġa oħra ta' meravilja hija kif Lady Gaga qiegħda tissapportja s-saħħa mentali. Ġifieri hemmhekk qegħdin naraw personalità li anki għaddiet mis-sitwazzjoni u qiegħda tgħin lil ħaddieħor ukoll. Kieku jkolli ngħidlek, ġurnata waħda hekk l-isbaħ ġurnata ta' ħajtek li ma kienet. Meta twilet tifel. L-isbaħ ġurnata li literalment ma rridx norqod. Provajt ma norqodx għaliex wara li jkun ilek tistenna din tarbija u propju tara qudiem wiċċek tara dan il-miraklu, hemmhekk hija xi ħaġa vera sabiħa. U forsi hekk l-inqas ġurnata hekk waħda li tipprova tneħħi mill-memorja. Meta speċjalment imur xi ħadd, jien kont close ħafna man-nanniet tiegħi, u hemmhekk tħossha ħafna u literalment meta għamilt in-nannu kien għadni s-sixth form u dik ħassejtha. Niftakar konna sixth form qegħdin nagħmlu lesson fuq is-section tal-anatomy kienet lesson li vera kont qiegħda looking forward. Konna naqsmu l-ġrieden noqogħdu nitalbu fuqhom, imma mbagħad ġiet l-aħbar li kien ħallina nannu għalija dik il-ġurnata tibqa' timbrata ġambuħi u anke mbagħad meta nietu n-nannit l-oħrajn dawk hemmhekk inti tara li xi ħadd li kien close tiegħek li iħallik hija xi ħaġa li tibqa' tiftakarha. Kulħadd irid jgħaddi minnha huwa żmien diffiċli, però mbagħad tiftakar li tibqa' tħaddan dak il-memorji sbieħ li kellna. Il-popolarità semmejni aktar kmieni ovvjament għandha ċertu prezz u ħafna drabi jkun hemm anke qlajjiet. Inti forsi smajt b'xi qlajja li laqgħu fuqek da żmien? Tisma' li n-nies meta ikun hemm xi ħadd li jkun qiegħed fuq il-medja, kultant tingħad kelma u mbagħad titgħawweġ. Nafu it-trend kif il-komunikazzjoni minn persuna l-oħra kompletament tinbidel. Nafu li ġraw l-iktar ħaġa importanti hija li inti propju tgħid x'inhi l-verità. U nafu li l-ġenituri jinkwetaw ħafna għal uliedhom. Il-ġenituri kienu qegħdin
jinkwetaw għalik? Iva, naħseb l-iktar għaliex jibdew jaraw li ikollok ħafna ħinijiet twal qed taħdem u importanti li persuna wkoll jieħu dak il-mistrieħ li għandu bżonn għaliex nafu li inti importanti li tibqa' iffokat fuq is-sitwazzjoni. Meta se tmur holiday biex tistrieħ ftit inti? Irrid nara li s-sitwazzjoni tkun stabbli. Fadal ġifieri għalissa. Għalissa vera n-numri ta' każijiet huma baxxi, għandna rata ta' trasmissjoni fil-komunità tagħna li hija baxxa, però aħna għadna hekk qegħdin naħdmu biex aħna nkomplu nżommu hekk għaliex dan huwa importanti u li nkomplu naħdmu biex il-poplu Malti jibqa' dixxiplinat. L-ewwel post fejn tmur fejn ħajkun? X'imkien fil-kampanja fil-muntanji fejn ma tismax l-ebda ħoss. Xewqa tiegħek li fadallek f'ħajtek? L-iktar ħaġa li nixtieq hija li nibda nara li s-saħħa tal-poplu Malti nibqgħu mixjin il qudiem. Qegħdin naraw li vera aħna l-COVID irnexxina nikkontrollawha, però għad għandna ħafna sitwazzjonijiet ta' mart ieħor li aħna rridu nikkontrollaw. Jien qed nara s-saħħa tat-tfal, it-tfal tagħna żgħar li għad għandna ħafna problemi. Sfortunatament ħarġu riċerka li bqgħu jgħidu li t-tfal tagħna għandhom problemi li mhumiex jieklu ikel tajjeb, mhumiex jagħmlu attività fiżika biżżejjed, rridu naraw l-ambjent li qegħdin jikbru fih. Ejja naħdmu biex flimkien nkun nistgħu intellgħu dan it-tfal tagħna li jadattaw stil ta' ħajja tajba, ħalli aħna nkun nistgħu vera ntellgħu tfal li mhux biss ikunu dixxiplinati u jkollhom xogħol li huwa tajjeb u li jkompli rendi imma li wkoll ikollhom saħħa tajba. Prof. Gawċi, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, nawguralek għall-kumplament tal-karriera, l-kumplament ta' ħajtek, nawguralek ukoll issa għal ġieħ ir-Repubblika u anke ġieħ is-CG u ħafna anke rikonoxximenti li għaddejjin. Grazzi ħafna tal-li kont magħna, żgur li se nibqgħu nisimgħu kun segwuk ukoll u xek fadlilna. Iva, hija nibqa' magħkom, però dan rikonoxximenti kollha semmejt int Fabian, mhumiex tiegħi, niddedikhom lit-tim kollu li ħadem il-frontliners kollha li ħadmu u li ħanibqgħu naħdmu. Hemmhekk ħanibqgħu naħdmu flimkien għal ġid tal-poplu Malti Gawċi. Grazzi ħafna, aħna bħala Xarabank għandna xi ħaġa żgħira, ġifieri issa meta niltaqgħu anke forsi nerġgħu nistedjuk xi ħaġa żgħira nafu anke il-pożittività tiegħek u li tħobb il-ħajja u anke dak il-messaġġ tiegħek u allura minnilek rikonoxximent żgħir minn għandna, grazzi għal The Think Shop ukoll, grazzi ta' dak kollu li għamilt għalina u anke bħala Xarabank anke li kull darba li anke konna nistednu kont tiġu anke tinforma lin-nies mill-bidunet anke qabel ma kien hawn l-ewwel każ f'Malta. Grazzi t-tim kollu. Proset.